We're Gen Alpha influencers. Of course we are obsessed with skincare. F'dawn l-aħħar snin l-industrija tal-kura tal-ġilda espandit lil mis-suq tradizzjonali tal-adulti biex saħansitra laħqet faxxa ġdida ta' konsumaturi, it-tfal. Fil-waqt li xi wħud jargumentaw li l-kura tal-ġilda essenzjali rispettivament mill-età, oħrajn qed iwissu dwar ir-riski assoċjati. Il-perċezzjoni li inti bdejt bikrin ta' 10 snin, 15-il sena biex inti tnaqqas l-aging process huwa ħażin. Mela jekk qed jużaw dawn it-trattamenti, qed jagħmlu iktar sara, qed jagħmlu iktar problemi li jistgħu jiżviluppaw jew iżidu il-problema tal-akni. Dawn l-iktar li għandhom jużawha huwa a simple moisturizing cream. L-influenza tal-medja soċjali bi pjattaformi bħal TikTok, Instagram, YouTube miżawda b'kontenut dwar il-kura tal-ġilda ukoll jidher li qed tħalli impatt. Jibdew jaraw il-sħabhom, it-tfajliet l-oħra, ġuventu l-oħra qed jippruvaw qed jibdew jużaw dawn l-affarijiet. Allura ovvjament huma jridu jkunu bħal l-oħrajn. Ma jibdewx jaqraw u jaraw l-użu jew meta għandhom jibdew jintużaw dawn l-affarijiet. Dr. Farrugia żidet tajt li l-użu ta' ħafna ingredienti attivi bħal retinols jew aċidi jista' fil-fatt jaffettwa l-ġilda billi jikkawża irritazzjonijiet. Aħjar dawn it-tfajliet il-ġuventur jitgħallmu milli jagħmlu ġurnata fis-sajf fix-xemx fejn il-baħar jużaw is-sunblock milli jużaw daw il-kremi. L-iktar importanti, mhux l-iktar, l-iniku ħaġa importanti huwa s-sunblock. Dan il-fenomenu huwa rifless fil-prodotti fuq l-iskafef tal-ħwienet ta' żbuħija bi prodotti speċifiċi riklamati għat-tfal bil-wien u pakkeġġar speċifiku. Fid-dawl ta' dan, esperti internazzjonali jisqu li sakemm ma jkunx hemm dijanjosi medika, dieta tajba u protezzjoni mix-xemx huma fost l-aqwa għodda sabiex tieħu ħsieb il-ġilda.